Il-Partit Nazzjonalista jrid jiddiskuti l-Air Malta mingħajr ma jirrikonoxxi li kienu deċiżjonijiet ta' gvern immexxi minnu li waslu biex l-Air Malta waslet fl-istat li qiegħda llum. Fost dawk li ddejjaqhom l-analiżi ta' x'wassal biex l-Air Malta spiċċat titlef miljuni kbar, hemm Claudio Grech li kien parti mis-segretarjat privat Tostingat, l-istess ministru li taħtu falla wieħed mill-proċessi ta' ristrutturar fl-istess kumpanija. Nerġa' ngħidlek dak li kien isir f'leġislaturi differenti naħseb illi f'dan l-istadju mhuwiex rilevanti għall-Air Malta. Żewġ restructuring plans li mhux waħda u tnej, u jekk irridu noqogħdu nidħlu għal min kien responsabbli għalihom dak id-deċiżjonijiet, naħseb illi nerġgħu mmorru fuq passat illi huwa irrelevanti għalfejn sejra l-Air Malta. Skont Claudio Grech jekk wieħed irid jitfa' ħtija fuq xi ħadd għandu jħares lejn 30 sena ta' storja. Saħansitra minn żmien it-twaqqif tal-kumpanija. Ifhimni jiena kieku rrid illi nieħdu approach li noqogħdu nitfgħu il-ħtija fuq xulxin, wieħed jista' nagħmluha u nirrakkontaw 30 sena ta' storja. U fil-waqt li attakka l-gvernalist kontu ma tax garanziji lil ħaddiema tal-Air Malta, Grech ma rridx jitkellem fuq il-garanziji li ta' gvern nazzjonalista u ma żamx. Aħna dejjem nitkellmu fuq il-ħaddiema, ma naħsibx li aħna biss li kull politiku responsabbli jitkellem fuq il-ħaddiema. Jekk nitkellmu fuq garanziji, però żgur illi l-Partit Laburista ma kienx ta' garanzija li ħajprivatizza nofs l-Air Malta. Jien nerġa' ngħidlek, let's keep these things out of the equation. Il-gvern għamilha ċara iktar minn darba li bil-Memorandum of Understanding iffirmat mal-Alitalia jaħsibu li l-opportunitajiet jissaħħu fil-waqt il-gvern se jżomm il-kontroll tal-kumpanija.